li kieku kellu jiġi Valeriano llum. Valeriano kien l-imperatur ta' Ruma fi żmien meta Lorenzo flimkien ma' Papa Sistu it-tieni kienu fuq it-tron ta' Pietru imexxu l-Knisja. Il-Papa flimkien ma' dan iż-żagħżugħ arċidjaknu, jiġifieri responsabbli ta' djakni, responsabbli ta' dawk illi jaqdu. Li kieku kellu jiġi l-Imperatur Valeriano llum u jagħmel l-istess talba illi jagħmel lil Lorenzo fis-sena 257, jiġifieri ġieb li t-teżori tal-Knisja. Kieku jagħmlilna l-istess mistoqsija llum lili lill-Knisja Kattolika lilkom parroċċja ta' San Lawrenz. Kieku liema teżori neħdulu. X'inhu l-iktar importanti għalina? X'inhu l-iktar importanti għall-Knisja? X'inhu l-iktar importanti għall-parroċċja? X'hemm fil-qalb, fiċ-ċentru tal-interess, tal-ħidma, tal-impenn kontinwu tagħkom? X'hemm fil-qalb, fil-moħħ, fit-taħbejl, fl-inkwiet tiegħi bħala raj, bħala responsabbli tal-Knisja fid-Djoċesi tagħna? X'inhu dak li lili ma jħallinix norqod? X'inhu dak li lilkom ma jħallikomx tiklu sew? X'inhu dak li lilkom jeħdilkom ħafna ħejn, ħafna enerġija? X'inhu? X'hemm fiċ-ċentru tal-Knisja tagħna? X'hemm fiċ-ċentru tal-parroċċja tagħkom? X'neħdulu l-istatwa ta' San Lawrenz? X'neħdulu t-tiżjien sabiħ li għandna madwar il-festa? X'neħdulu l-ispirtu ta' kompetizzjoni, l-ispirtu ta' pika li hawn bejn parroċċja oħra? X'neħdulu l-Imperatur Valeriano? X'neħdulu lill-Imperatur Valeriano? Iċ-ċelebrazzjonijiet sbieħ li nagħmlu? X'neħdulu lill-Imperatur Valeriano? Id-debijiet li għandna, il-ġejt li għandna, l-proprjetà li għandna. Jien bħala esqob ta' djoċesi, x'se naħodlu lil Valeriano? Jekk ikollu jitlobni u jgħidli, ġib li l-ġejt tal-Knisja, ġib li t-teżori tal-Knisja. Jiena naħseb li l-Knisja tagħna tbedet ħafna mill-Knisja ta' Papa Sistu t-tieni. Il-Knisja tagħna tbedet ħafna mill-Knisja ta' Lorenzo. Ejjew nkunu sinċieri. Ejjew ma ndurux mal-lewża. Ejjew ma nidħkux bina nfusna u bl-oħrajn. Ejjew ngħidu li għalina l-foqra mhumiex importanti. Ejjew ngħidu li għalina l-foqra huma fl-aħħar, huma fil-ġenb. Inwarbuhom kemm jista' jkun, ma rridux inħarsu lejhom, ma rridux narawhom għax jinterpellawna, jistaqsuna. Jagħmlulna domanda qawwija. Ejni. Aqsam li għandek miegħi. Kun Kristjan ta' veru. Kun Lorenzo ieħor. Ejja nkunu sinċieri għax inkella inkomplu nilagħbu. Inkomplu nagħmlu plays waħda wara l-oħra. Inkomplu nirreċtaw u ma nkunu qatt iltqajna mal-verità tagħna nfusna, mal-verità ta' dak li qed innejxu u ma nħallu qatt bis-serjetà il-Vanġelu jkellimna. Min ifittex ħajtu, min ifittex li jkun sew, min ifittex lilu nnifsu jitlifa. Jispiċċa ma jkun qatt kuntent. Jispiċċa jiġri wara r-rieħ u ma jilħqux. Jispiċċa jiġri u jċedi. Imma min jitlef ħajtu, min jagħti lilu nnifsu għalija, għal-Vanġelu, dak li jiksibha. Qed nagħmlu festa lil dan il-qaddejs kbir. Dan il-qaddejs illi it-teżor tiegħu kien l-għajnuna, il-qadi, il-ferħ tal-foqra. Dan kellu fiċ-ċentru ta' qalbu Lorenzo. U għalhekk Papa Sistu diġà minn Saragozza fejn kienu flimkien għalliemu student għaraf il-qalb ġeneruża, il-qalb kbira ta' dan iż-żagħżugħ u ħadu miegħu. Interessanti.
ħadu miegħu Ruma mhux biex jara kif permezz tiegħu Papa Sistu il-Knisja takkwista artijiet, takkwista poter, takkwista seta quddiem l-Imperatur, takkwista ġejt, takkwista flows, takkwista debijiet li mhux għalhekk. Imma ħadu miegħu Papa Sistu lil Lorenzo biex ikun jista' jqassam, biex ikun jista' jaqdi tassew lil foqra, jara li min huma l-bżonnijiet veri ta' Ruma ta' żmienu u jipprova jkun għaddej ta' veru tan-nies fil-bżonn. Nisimgħu il-Papa Franġisku fi żmienna jistedinna, jgħidilna, jinterpellana, jistaqsina biex ikollna l-foqra fiċ-ċentru ta' qalbna, biex ikollna l-foqra fiċ-ċentru tal-ħidma tagħna, biex ikollna l-foqra fiċ-ċentru tal-parroċċi tagħna. Kemm nixtieq nara l-komunitajiet tagħna, il-komunitajiet insara, l-parroċċi tagħna, li jkunu bħal dawk li dejn miftuħa tal-om, li tilqa' u li tilħaq mod speċjali lil dawk l-uliet li huma l-iktar fil-bżonn. Lil dawk l-uliet li għaddejjin minn żmien ikraħ, minn żmien diffiċli. Li min huma l-bżonnijiet tan-nies ta' żmienna? Li min huma l-foqra ta' żmienna? Moħħna forsi jmur mill-ewwel fl-immigrati. Iwa u bir-raġun, bir-raġun. Mhux biss għax huma foqra, imma għax aħna kuntenti li dawn huma foqra. U beggars are not choosers. Allura x'nagħmlu? Inħadmuhom lil dawn l-immigrati. Inħadmuhom imma nħallsuhom mhux kif ħaqhom. Mhux kif kieku nħallas Awċi jew Malti, imma nħallashom le għax ikollhom joqogħdu inkella ma jsibux xogħol. Din dan hu l-Kristjaneżmu tagħna. Dawn huma l-festi tagħna. Dan hu dak li qed nagħmlu. Bajnejna magħluqejn. Anzi, kważi kuntenti li jirnexxielna nakkwistaw, li jirnexxielna niggwadanjaw, naqilgħu minn fuq il-fqejr, minn fuq il-batut. Kważi realizzati li jirnexxielna nagħmlu affari, li jirnexxielna nagħmlu biċċa negozju. Fejn hu l-Kristjaneżmu? Fejn hu l-Vanġelu? Fejn hu dak li jitlobna Ġesu? Li nagħtu lilna nfusna, li nfittxu li lejnu lil-fqejr u lil-batut. Fejn hu dan kollu? Veru huma foqra dawn l-immigrati. Però noqgħdu attenti għax jista' jkun illi bil-mod bl-istejl tal-ħajja li qegħdin ngħixu f'Malta u f'Għawdex għamilna klassi ta' nies li huma inqas minna. Ta' dawn il-barranejn illi mhumiex choosers ma jistgħux jaslu. Ta' dawn il-barranejn illi aħna qegħdin nżommu taħtna b'xi mod jew bieħor. Għaliex ċertu xogħol jagħmlu huma biss? Xi fisser dan? Għaliex għamilna l-għażla aħna bħala poplu illi l-agħar xogħol dak li ma rridux nagħmlu aħna nagħtuh lilhom. Għaliex? U imħallas propju bi prezzijiet tas-sew tal-foqra, bi prezzijiet tas-sew illi mhumiex ġusti. Li min huma l-foqra ta' żmien? Drajnieh il-faqar ta' tfal tagħna. Il-faqar ta' tfal żgħar tagħna. Drajnieh. Lanqas għadna nagħtu kasu. Li minu dan il-faqar? Għandna ħafna tfal foqra fid-djar. Foqra mhux biss għax huma vittma ta' separazzjoni kultant, imma foqra wkoll għax m'għandhomx dak li għandhom bżonn ta' veru, l-imħabba vera tal-ġenituri tagħhom. Foqra ta' veru dawn it-tfal tagħna. Għaliex? Għax m'għandhomx dak li tassew jeħtieġu. Relazzjoni serena, relazzjoni tranquilla bejn il-ġenituri tagħhom. Bl-iskuża li qegħdin naqgħu il-flows għalihom. Bl-iskuża li qegħdin inħejjulhom il-futur. Imma qegħdin inħejju l-futur mhux għalihom, mhux għat-tifel jew it-tifla tiegħi, imma biex ikollhom fejn joqogħdu minn għalina, biex ikunu sew minn għalina, imma jkun jonqoshom dak li iktar fundamentali. L-imħabba, il-kura, l-attenzjoni, l-istima ta' veru li tifel u tifla jġibu meta aħna ngħaddu l-ħin magħhom, meta aħna noqogħdu magħhom. U x'inhu huma jiġrilhom it-tfal tagħna? X'inhu jiġrilhom it-tfal tagħna? It-tfal tagħna mimlijin disturbi,
mimlijin diffikultajiet, mimlijin problemi illi aħna u ta' qabilna laqqas biss kellna noħolmu bihom. Għaliex? Għax kien hemm missier u għom li kienu hemmhekk preżenti u kienu jagħmlu tajjeb għal ħafna affarijiet, għal ħafna problemi. Imma llum jinqalgħu id-diffikultajiet u minflok il-missier u l-għom jidħol l-ispeċjalista, jidħol it-terapista, jidħol il-counselor, jidħol il-psikjatra, jidħol l-LSI, jidħol nistgħu nibqgħu nsemmu dejjem biex jissostitwixxi biex ibiddel il-figura, il-persuna tal-om u l-missier. Dawn huma l-foqra ta' żmienna. Dawn huma l-foqra li aħna kieku Valerjanu jistaqsina ġibu li t-teżori tal-Knisja. Dawn iridu neħdulu. Dawn iridu nieħdu ħsieb tas-sew bħala komunitajiet insara, bħala komunitajiet Kristjani ta' veru. Imma li min huma iktar il-foqra ta' żmienna? Il-foqra ta' żmienna huma l-adolescenti. Huma l-adolescenti illi m'għandhomx biex jixtru droga. Dawn huma l-foqra ta' żmienna. Għamilnihom foqra apposta lill-adolescenti tagħna. Għamilnihom foqra apposta lill-adolescenti tagħna. Wednihom il-ferħ u lena permezz tal-flus, permezz tan-negozju. U meta int tagħmel ideal li trid tixtrih, li trid tilħu bil-flus, int bil-fors qed toħloq il-foqra fi żmienek, qed noħolqu foqra ġodda. Barra l-faqar tal-flus, il-faqar tas-sinifikat, il-faqar tas-sens tal-ħajja. Li jqum fil-ħodu ma jafx se jagħmel, illi għada ma jafx ġej għalih, li l-futur tiegħu mċajpar, illi ma jafx se jkun għawdex Malta jew barra jew x'imkien ieħor, ma jafx. Ma jafx. Huma esperjenzi illi aħna u ta' qabilna qatt ma għexu, qatt ma kellhom. Huma esperjenzi ġodda li qegħdin joħolqu faqar ġdejd. Faqar ġdejd. Żgħażagħ li għandhom bżonn min jismagħhom. Żgħażagħ li għandhom bżonn min jifhimhom. Żgħażagħ li għandhom bżonn min iħobbhom. Żgħażagħ li qegħdin ifittxu. Intom taħsbu illi x-xewqa li jiddamdmu il-ġimgħa u s-sibt fil-għaxija ġejja għax huma sinjuri, ġejja għax huma ma jonqoshom xejn, ġejja għax huma mhumiex foqra. Ġejja proprju minħabba dan il-faqar ta' vojt, dan il-faqar ta' nuqqas ta' sens li qegħdin jgħixu, li ġibnihom jgħixu fid-dinja ta' żmienna. Xi ġralna? Ġralna li aħna l-adulti nippuntaw subajna lejn iż-żgħar. Imma huma aħna li qegħdin nollu il-prezzijiet tal-bini, li qegħdin nollu il-prezzijiet tal-artijiet, li qegħdin nollu il-prezz tal-kiri, li qegħdin nollu il-bejħ ta' dejku tal-oħra. Tant li dawn iż-żgħażagħ mingħajr ma nafu u forsi minn għalina għalihom tajnilhom qalbhom, tajnilhom qalbhom. Dawn huma foqra ġodda illi l-Knisja f'Għawdex, illi parroċċa denja ma tistax ma tagħtix każ, ma tistax ma tieħux ħsieb, ma tistax ma tħobbx, ma tistax ma tbatejx, ma tagħtix lilha nfisha għalihom. Liema huma iktar il-foqra f'pajjiżna, il-foqra f'Għawdex tagħna huma l-ġenituri illi lanqas baqalhom ħin iħarsu lejn xulxejn. Huma l-ġenituri illi m'għandhomx lanqas ħin jistrieħu. Huma l-ġenituri li jinqabdu f'ritmu f'magna irrejżjata, imma rrejżjata bil-kbejr. Magna li trid tiġri l-ħin kollu. Magna li ma tistax tieqaf. Magna bla nifs. Dinja li qed tħallina bla nifs. Għaliex? Għaliex? Għax qbadna l-orjentament maqlub bil-maqlub ta' dak li talabna l-Vanġelu tal-lum. Dinja li qed tiġri bla nifs. Għaliex? Għax qbadna l-orjentament il-maqlub, qbadna d-direzzjoni differenti minn dik li qbad Lorenzo. Ħsiebna biex nakkwistaw, ħsiebna biex ikollna, ħsiebna biex inġibu, waqt li Lorenzo u l-Vanġelu tal-lum qegħdin jitolbuna. Tinkwetax, il-mulej jipprovdi, il-mulej jagħtik,
aqsam minn dak li għandek, għati minn dak li għandek. Fittex l-ewwel li tgħin lil ħaddieħor, mod speċjali lil dawk li huma fil-bżonn. Kemm hi bidla radikali, kemm hi shift kbira il-Vanġelu li l-festa tal-lum qed titlobna biex ma naħsbux iktar fina nfusna, imma dak li aħna, anki jekk aħna limitati, anki jekk aħna m'għandniex, anki jekk aħna għandna ftejt, dak li għandna naqsmuh, dak li għandna nagħtuh, il-ħajja tagħna tkun għotja kontinwa. Ara x'inhu jiġrilna. Dħalna f'ġirja li ma tispiċċa qatt, bl-illużjoni li xi darba se nkunu tranquilli għax se jkollna biżżejjed. Imma din il-ġirja qed toqtolna, din il-ġirja qed titfana f'depressjoni kbira. Kemm hawn nies depressi, kemm hawn nies għajjenejn, kemm hawn nies imdejqejn. Il-ġirja li dħalna fija. Interessanti. Għax aħna kull kif ħammutu. Kull kif ħammutu kollha kemm aħna. Imma jien nista' mmut ċidowt għax infittex li nkun sew, infittex li npoġġi li nnifsi sew, infittex li nħares il-knisja tiegħi sew, il-parroċċja tiegħi sew, infittex li ndefendi d-drittijiet tiegħi. U immut depressed, immut ċidowt għax qatt ma jirnexxieli 100%. Imma nista' mmut ukoll billi mingħajr ma noqgħod infittex li nnifsi. Dak li għandi anke jekk ftejt, nagħtih l-oħrajn. Nitkisser għall-oħrajn, nitbiċċer għall-oħrajn, nagħti li nnifsi għall-oħrajn, inqassam li nnifsi għall-oħrajn. U dan hu l-mod tal-ferħ, dan hu l-mod tal-għena li għallimna li hu mudell tiegħu Lorenzo. Dan hu dak li għallimna l-Vanġelu tal-lum. Għandu raġun Ġesu meta jgħid min ifittex lil ħajtu jitlifha. Jekk jien ħsibni biss fija nnifsi, jekk jien ħsibni biss biex inkun kuntent, biex impoġġi li nnifsi u ta' madwari sewwa, jekk jien ħsibni biss biex inkun patriot, biex impoġġi sew il-parroċċja tiegħi, il-knisja tiegħi, id-djoċesi tiegħi u ma nħarixx il-barra, ma nkunx ġeneroż, ma narax il-bżonnijiet tal-oħrajn, ma jkollix l-attitudni tal-Vanġelu u ta' Lorenzo. Jien xiġrili, immut ċedowt, immut jien, immut fid-depressjoni għax qatt mu se jirnexxieli nilħaq ċertezza 100%. Imma hemm mod ieħor kif tmut. Il-ħabba tal-qam li taqa' fl-art u tmut, li tagħti lilha nfisha biex tagħti l-frott. U dan kollu għandna esperjenza tiegħu. Kull darba li aħna qassamna minn dak li hu tagħna, kull darba li aħna tajna minn dak li hu tagħna, kull darba li aħna ringrazzajna lil Alla d-doni kollha tiegħu u ma qisniex lilna nfusna bħala proprjetarji ta' dawn id-doni, imma sempliċiment benefiċjarji. Irċevejna ħafna. U allura la benefiċjarji l-arċivejna rridu nikkondividu, rridu naqsmu, rridu nagħtu lill-oħrajn. Hemmhekk għamilna esperjenza ta' knisja, hemmhekk għamilna esperjenza ta' ferħ. Min huma l-foqra ta' żmienna? Il-foqra ta' żmienna huma l-anzjani tagħna. Huma l-anzjani tagħna illi ħadmu stinkaw. 5, 6, 7, 8, 9 titfal. Rabbewna, tawna edukazzjoni, tawna kull ma kellna bżonn. Imbagħad sabu ruħhom ipparkjati x'imkien ġewwa xi dar. Għax m'għandniex ħin għalihom, għax jitolbuna ħafna enerġija, għax ma jistax ikun li nkomplu magħhom, għax diffiċli biex tobdi, biex tasal ħalli taqdihom fil-bżonnijiet mediċi tagħhom għax sar impossibbli għalina. Dawn huma l-foqra ta' żmienna. Kemm huma fiċ-ċentru dawn il-foqra tal-komunità parrokjali? Kemm huma fiċ-ċentru tal-Knisja Awċija? Kemm huma fiċ-ċentru tal-preokkupazzjoni tiegħi tagħna lkoll? Inkella din il-festa tkun kummedja. Almenu ejja nirrikonoxxi jien l-ewwel wieħed illi mhux veru il-foqra huma fiċ-ċentru ta' qalbi. Mhux veru l-foqra huma fiċ-ċentru tal-Knisja Awċija. Mhux veru l-foqra huma fiċ-ċentru tal-preokkupazzjonijiet tiegħi. Almenu nkunu sinċiri. Almenu nagħmlu din il-verità ma' nfusna kollha kemm aħna. Ejjew nkunu sinċiri. Ejjew nħallu lil Lorenzo jkellemna b'qawwa. Ejjew nħallu l-kelma tal-Vanġelu ma taqax fix-xejn. Għax ma jistax jiġri jar milli nisimgħu l-Vanġelu,
Billi nagħmlu esperjenza sabiħa bħal ta' dalodu, mużika, kant, knisja sabiħa. U noħorġu minn hawn ngħidu kemm kienet sabiħa l-qudiesa u nerġgħu għalli konna. Ma nistgħux nagħmlu għar minn hekk. Ejjew nitolbu lil Lorenzo biex bin-nar ta' dik il-gradikola ta' dik il-grata li ħarqitu jaħraq naqra lilna wkoll ħanqumu ftit fuq tagħna. Għamlu 4 tiem ta' sħana konna se niġġennu. U dak qalilhom isma' hawnhekk sar issa qalbuni fuq in-naħa l-oħra. Ejjew nitolbu lil Lorenzo, ejjew nitolbu lil Alla permezz ta' dan il-qaddis kbir. Biex għalmenu, jekk aħna ngħidu li aħna nsara, nirrikonoxxu narfu kemm baqalna nimxu. Nirrikonoxxu narfu li mhux veru aħna nsara awtentiċi. Mhux veru. Ejjew nitolbuh il Lorenzo, jagħtina din il-qawwa biex nitħarku biex inqowmu. Ejjew nitolbuh jagħtina l-għajnuna lil kull wieħed u kull waħda minna biex nagħmlu għażliet prattiċi. Għax f'kull familja, fil-familja ta' kull wieħed u kull waħda minna hemm teżor. F'kull familja hemm fqejr, f'kull familja. Tifel li kulħadd tumbraħ, ħija jew oħti li ħadd ma jridu, jew missieri li miġġieled magħhom. F'kull familja hemm it-teżor tiegħi. Hemm il-fqir li għandu bżonni. Ejjew illum nagħmlu deċiżjoni, għażla ta' veru, jien l-ewwel wieħed, għażla ta' veru. Li t-teżor tagħna meta Valerjano jistaqsina ġibuhom lit-teżori tiegħek. Aħna neħdulu b'imħabba, b'maħfra. Dik il-persuna, dawk il-persuni illi sissa ħallejna ħafna fil-ġenb, dawk li aħna stess għamilna foqra fil-ħajja tagħna, forsi fil-familja tagħna stess.